Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija se jippreżenta rikors fil-Qorti Kostituzzjonali biex 3 ministri tal-Gvern, Edward Cicluna, Chris Cardona u Konrad Mizzi, jittellgħu jiġdu fl-appelli li qed isir mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista biex ir-rapport Grant ikun pubbliku fl-intir tiegħu. L-Avukat Vincent Gallia, wieħed mill-avukati ta' Adrian Delija, saħaq li fil-waqt li l-Avukat Ġenerali ma jridx jagħti aċċess lill-kap tal-Oppożizzjoni u lill-poplu ta' dan ir-rapport, dawn il-ministri li suppost huma involuti bl-ebda mod fl-inkjesta Grant f'kawża separati ikkwotaw siltiet mir-rapport tal-inkjesta li s'issa qed jinżammu mistura. Dan kollu jfisser diskriminazzjoni totali kontra l-kap tal-Oppożizzjoni u l-poplu Malti Wawċi. L-Avukat Gallia qal fil-qorti li kull ġurnata li tgħaddi hija diskriminatorja. Għalli fil-waqt li l-Avukat Ġenerali bat kopja lill-Prim Ministru kif ukoll il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonici permezz ta' email, kopja lill-kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia u lill-Avukat Paolo Lija, issa ħareġ li anke 3 ministri tal-Gvern għandhom informazzjoni minn dan ir-rapport. L-Avukat Vincent Gallia qal l-qorti li dak li kwotaw il-ministri ħareġ wara li l-kamp tal-Oppożizzjoni daħħal l-appell. Kien għalhekk għall-Avukat Gallia li ntalbet l-urġenza. Peress li huwa mistenni li l-Avukat Ġenerali se jirrispondi għal rikors ta' Adrian Delija, il-qorti qalet li se tisma' trattazzjoni tar-rikors u risposta tar-rikors fil-15 ta' Lulju li ġej fid-9:09 ta' filgħodu. Il-qorti preseduta mill-Prim Imħallef Joseph Azzopardi u l-imħallefin Giannino Caruana De Maio u Noel Kuxkiri semet ukoll l-Avukat Ġenerali jgħid fil-qorti li fuq il-fatt li xedu 3 ministri l-oħra m'għandux jaqsam xejn u wieħed irid jara eżatt qalu ma qalux f'każ li kellux jaqsam ma' kuntratt ta' isparijiet. L-Avukati Vincent Gallia u Andre Portelli qed jidhru għal Adrian Delija.